L-iskandlu tal-Panama kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u għal din ir-raġuni biss Muscat imissu jitlaq. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jieħu sehem f'dibattitu televiżiv mal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-programm Xarabank. Illum ħareġ li jint tinsab taħt investigazzjoni mal-mara tiegħek kissirt ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U għal dik ir-raġuni biss, missak m'intix qiegħataw bħala Prim Ministru llum, għal dik ir-raġuni biss itla' issa. Dan l-iskandlu saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jikxef in-nuqqas ta' kredibilità tal-Prim Ministru li llum ma jistax jibqa' jitwemmen. Dan huwa l-Prim Ministru tal-każ ta' Gaffarena, tal-Caffè Premier, tal-ħabi fl-investigazzjoni dwar traffikar ta' droga f'Għawdex. Għax nafuk ma nemnukx, saħaq Simon Busuttil. Inti l-Prim Ministru tal-Caffè Premier, inti l-Prim Ministru ta' Gaffarena, inti l-Prim Ministru illi ħallejt sptar ta' Għawdex isir sptar privat. U min u d-direttur tiegħu suppost responsabbli mid-dera laqas biss għadu Malta. Inti l-Prim Ministru illi anki fuq investigazzjoni ta' traffikar ta' drogi f'Għawdex affiċċta wkoll. Abbat kandidat, ex-kandidat tal-Partit Laburista biex jinvestiga. Jiġifieri aħna għax nafuk ma nemnukx Prim Ministru. Meta kien qed jiffoka fuq il-każ tal-kumpanija E-Grant, Simon Busuttil fakkar li fl-istess ħin li Joseph Muscat kien qed jiġħad li martu hija s-sit tal-E-Grant, is-sit ta' Pilatus Bank inqabad ħirex mill-emergency exit tal-bank b'numru ta' bagalji mimlija dokumenti. Fl-istess ħin li l-Prim Ministru qed jiġħad kollox, jinqabdu ħirġin minn Pilatus Bank, tnejn minn nies inkluż is-sit tal-bank. Ali Sadir. Jinqabdu Prim Ministru, jinqabdu ħirġin mill-emergency exit kif imdorri tagħmel int, jinqabdu ħirġin b'żewġ bagalji u din il-prova Prim Ministru. Ara fejni. X'fihom dawn il-bagalji li ħarġu bihom? Wara li tneħħied l-evidenza, Muscat għażel li jsejjaħ inkjesta. Issa tagħmilha l-inkjesta maġisterjali wara li l-provi telqu u qed titlobhom minn għandi għax ma mortx iġibhom mhux daw il-bastijiet. Prim Ministru, il-provi hemm qegħdin, il-provi. Minkejja li Joseph Muscat insista li l-Pulizija daħlu fl-uffiċċji tal-Pilatus Bank fl-aktar ħin kmieni possibbli, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Kummissarju tal-Pulizija għażel li jmur jikol il-fenek u rrefera għall-Kummissarju tal-Pulizija bħala il-pupazz ta' Muscat. Minflok il-Kummissarju tal-Pulizija issiġilla l-bank, issiġilla s-sejf, bat il-Pulizija iħarsuh. Marfenkata il-Kummissarju tal-Pulizija biex imbagħad iċċaqlaq fuq l-inkjesta meta talbu l-Prim Ministru wara kemm hu pupazz tiegħek. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar Pilatus Bank. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li dan il-bank infetaħ apposta għal dan il-ħmieġ. Ma marrux f'banek serji, marru f'bank illi fetħu apposta għal dan il-ħmieġ illi s-sit tiegħu huwa xi ħadd mill-Iran. Dak li għamlu. U dim dan kollu, Simon Busuttil wiegħed ġustizzja bil-weda ċara li kull min kien involut fl-iskandli se jkun qed jiġi investigat e kif ikun hemm gvern nazzjonalista. U l-imwiegħed jien huwa ġustizzja, l-imwiegħed jien huwa investigazzjoni, l-imwiegħed jien hu illi dan ir-raġel u kull min huwa involut fl-iskandli oxxeni moqżiża taħt dan il-gvern jiġi investigat u ssir ġustizzja f'dan il-pajjiż biex il-poplu Malti jista' jkun jerġa' jista' jgħid illi l-liġi s-saltan f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-istedina tiegħu biex nhar il-ħadd kulħadd jingħaqad f'dimostrazzjoni bit-tama li nelbu l-aktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna.